Bejn il-5 u d-9 ta' Ottubru tas-sena d-dieħla pajjiżna se jospita t-tielet edizzjoni tal-Malta Maritime Summit li jsir kull sentejn f'Malta. Is-summit li se jittella bl-appoġġ ta' Transport Malta se jkollu t-tema Voice of the Industry hekk kif dan is-summit joħloq pjattaforma ta' diskussjoni dwar sfidi internazzjonali fis-settur. L-organizzatur tal-Malta Maritime Summit, John Gauci Mestre, saħaq li t-tejjiet għal dan is-summit huma kbar għax jiġbed lejn pajjiżna bost operaturi ewlenin mill-industrija marittima. Fil-fatt fl-aħħar edizzjoni tas-summit ħadu semma 300 delegat minn 21 pajjiż. Stqar li din hija opportunità tajba biex id-delegati jiddiskutu sfidi li jħabbtu wiċċhom magħhom fis-settur. Hemm suġġetti li qed jimissu lil kulħadd in every respect, mhux iżjed ma naslu viċini u għalhekk hija kull sentej biex inkomplu fuq li nkunu bdejna d-darba l-oħra. Nkomplu u nimmiljoraw u naslu għal konklużjonijiet nisperaw ġodda biex dejjem nirranġaw is-settur internazzjonali. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borg semma li r-Reġistru Malti tal-Vapuri huwa wieħed mill-aktar rispettati, tant li huwa l-akbar reġistru marittimu fl-Ewropa. Għalli dan is-settur joħloq 23,000 impjieg f'pajjiżna u jikkontribwixxi għal 12% tal-prodott domestiku gross tal-ekonomija Maltija. Il-Gvern jagħti l-għajnuna kollha lil dawk kollha li għandhom għal-qalbhom dan is-settur u jikkontribwixxu lejh. U allura is-summit sabiex inġibu il-plejers mondjali, internazzjonali jiltaqgħu f'pajjiżna jiddiskutu u anke nagħmlu proposti ta' deċiżjoni l quddiem. U għazit jgħid l-investiment li din l-industrija tiġbed lejn pajjiżna jagħti lokal ħolqien ta' bosta servizzi anċillari. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.